Il-Fond Monetarju Internazzjonali qal li l-policies li ġew implementati mill-Gvern Laburista mill-2014 il-qudiem fosthom il-miżura ta' Child Care b'xejn kienu effettivi għaż-żieda tal-impjiegi fost in-nisa u waslu għal żieda fit-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. L-istudju parti mir-rapport annwali tal-istituzzjoni rinomata internazzjonalment juri li l-parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol tant jiebed b'mod sinifikanti li pajjiżna għandu rata aqwa mill-medja Ewropea. Għall-ewwel darba Malta qabżet il-medja Ewropea propju matul il-pandemija tal-COVID-19 fi żmien li wkoll ġew introdotti miżuri bla preċedent biex ma jintilfux l-impjiegi waqt li kellhom jiġu imposti restrizzjonijiet fuq diversi negozji. Min-naħa l-oħra l-istudju jitkellem fuq il-progress kbir fil-livell tal-edukazzjoni femminili, tant li llum aktar minn terz tan-nisa għandhom edukazzjoni terzjarja, 3 darbiet aktar minn meta sħibna fl-Unjoni Ewropea. L-istudju żvera kif bħalissa hawn ħafna nisa f'karigi importanti fih dan l-amministrazzjoni pubblika u f'karriri eżekuttivi fis-settur privat li wkoll jilħqu il-medja Ewropea. Bil-maqlub fl-2012 dan kien impossibbli li jseħħ. Għalkemm pajjiżna għadu lura mir-rappreżentazzjoni tan-nisa f'bordijiet fis-settur privat, din is-sitwazzjoni ferm aħjar milli kienet qabel l-2013. Illum hemm 6 darbiet aktar nisa f'dawn il-karigi. L-istudju jindika li r-rappreżentanza tan-nisa fil-Parlament resqet lejn il-medja Ewropea, iżda hemm diskrepanza sostanzjali fejn jidħlu karigi ministerjali u fil-kabinett.